Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda mal-Ispirtu Santu tkun magħkom il-kol. Inselmu lil dawk li bħalissa qegħdin isegwuna fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni. Jina Fader Jonathan De Battista bħalissa qed inservi fil-parroċċa tas-Siġġiewi. Flimkien miegħi wkoll hawn xi abbatini u xi familjari illi tlajna għal ftit insomma mistrieħ f'din il-gżira ta' Għawdex. F'din il-qudisa wkoll ħa nitolbu għal vokazzjonijiet, speċjalment vokazzjonijiet mhux biss fil-parroċċa tagħna tas-Siġġiewi, imma hekk vokazzjonijiet ta' ħajja reliġjuża, ħajja saċerdotali, ħajja konsagrata, ħajja missjonarja. Aħna nagħmlu wkoll illum din il-festa ta' San Girgor il-Kbir, Papa u Duttur tal-Knisja. San Girgor li huwa kopatrun fil-parroċċa ta' Kerċem hawnhekk ġewwa Għawdex, imma twilet Ruma minn familja sinjura ħafna, tant illi ħafna mid-djar tiegħu biddilhom propju f'postijiet fejn jistgħu jiltaqgħu ir-riġiel u jgħixu flimkien jisu f'monasteru. San Girgor bħalma jedina laħaq Papa u kien Papa wkoll ta' riforma fejn mhux biss ħadem biex fid-dinja jkun hawn iktar ġustizzja, jikkumbatti l-ereżiji, imma wkoll ħadem fejn jidħol il-qasam tal-liturġija u wkoll tal-kant, tal-mużika sagra. Illum nitolbu lil San Girgor bl-interċessjoni ta' dan il-Papa biex aħna wkoll li qed nieħdu sehem f'din l-Ewkaristija kemm jista' jkun nipparteċipaw fiha permezz tal-kant, permezz ta' tweġibiet, li nifhmu sew il-kelma ta' Alla, li nieħdu sehem b'mod attiv f'din il-liturġija. Ejjew fil-bidu tal-qudiesa narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu l-Alla maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil, billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassanna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Ħanofri l-Ewkaristija għal ruħ Susan Gatt u Catherine Sammut. Nitolbu. U Alla, int taħseb fina biħnina bla tarf u taħkem fuqna bl-imħabba għat-talb tal-Papa San Girgor il-Kbir, sawwab l-ispirtu tal-erf fuq dawk li lilhom afdajt it-tmexxija fit-tagħlim biex il-ġid li jiksbu in-naċ qaddisa tiegħek jisfa' ta' għena għal dejjem lir-rajja tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltaw flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, l-Ispirtu jarbel kollox sa fil-qiegħ ta' Alla. Min qatt taraf dak li hemm moħbi fil-bniedem jekk mhux l-Ispirtu tal-bniedem li hemm fih? Hekk ukoll ħadd ma jaraf dak li hemm f'Alla ħlief l-Ispirtu ta' Alla. Aħna ma ħadniex l-Ispirtu ta' din id-dinja, imma l-Ispirtu ta' Alla biex narfu d-doni li Alla oġbu jagħtina. Dawn il-ħwejjeġ ħabbarnihomkom bi kliem li ma tgħallimniex mill-erf tal-bnedmin, imma mill-Ispirtu u fissirna ħwejjeġ spiritwali lil nies spiritwali. Il-bniedem naturali ma jilqax il-ħwejjeġ tal-Ispirtu ta' Alla, għalih huma kollha bluwa, ma jistax jifhimhom għaliex ħadd ma jista' jarbilhom
jekk mhux bl-ispirtu. Il-bniedem spiritwali jarbel kollox u lilu ma jarblu ħadd. Minu dak li jista' jifhem il-ħsieb tal-mulej biex ikun jista' jgħalmu. Imma aħna għandna fina il-ħsieb ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Sarm responsorjali u ngħidu flimkien. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel, flimkien. Kull ma għamil tirrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-seħħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu flimkien. Jarfu l-bnedmin il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmil tas-saltna tiegħek. Saltnatek hija saltna għażminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek flimkien. Ta' kelmtu il-mulej fil-wedi tiegħu kollha, twajjef dak kollu li jagħmel. Iwieżen il-mulej lil kull min se jaqa', iqajjem lil kull min hu mitluq flimkien. Inqumu bil-wifqa. Profeta kbir għan fostna, Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Ġesu niżel Kafarnajom belt tal-Galilija u f'jum is-sibt qatt jgħallem lin-nies li baqgħu mistaġba bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax id-diskors tiegħu kien ta' wieħed li għandu s-seta'. U kien hemm raġel fis-sinagoga li kellu fih spirtu ta' xitan imniġġes u qabad jgħajjad bleħenoli, x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret, ġejt biex teqridna? Jien naf min int, il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu widbu bi sħiħ u qallu, iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu xeħtu fin-nofs u ħareġ minnu bla ma għamillu ħsara. U kulħadd staġeb u bdew jistaqsu wieħed lill-ieħor u jgħidu dan xi kliem hu għax hu jordna b'seta' u qawwa lill-ispirti mniġsa u huma joħorġu. U l-fama tiegħu inxterdet ma' kull imkien f'dawk l-inħawi kollha. Il-kelma tal-mulej, it-tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu minn ħtijitna. Xi ħaġa li taffaxxinani meta nkun qed naqra Vanġeli relatati ma' l-eżorċiżmu huwa l-fatt li x-xitan li huwa ħlejqa spiritu maħluq minn Alla, tinsewx li qabel x-xitan kien anġlu tad-dawl, anġlu sabiħ, jaraf minu Ġesu. Ix-xitan jaraf u jaf minu Ġesu. Isimgħu li x-xitan illum xi stqarrija jagħmel quddiem Ġesu. Jien naf min int, Ġesu ta' Nażaret. Int il-Qaddis t'Alla.
Araw li x-xitan kemm jaf minnu Ġesu. Int il-qaddis talla. U jekk ix-xitan jaf minnu Ġesu, jien li jien nisrani, jien li minn daqshekk il-ġenituri tiegħi ħaduni dejjem fil-Knisja u minn mindu kont żgħir kienu jgħiduli dak Jesus, dak Ġesu tieħ bewsa u ta' tifel żgħir li tkun tibda ta' tieħ bewsa u tmur quddiem in-niċeċ tal-qaddisin u l-ġenituri ta' ngħidu nara di l-Madonna, din dak il-qaddis u dak il-qaddis minn mindu konna żgħar. Smajna fuq Ġesu, għalmuna fuq Ġesu, morna l-mużew, morna d-dutrina, imma jiena nista' ngħid li lil Ġesu nafu. Jekk ix-xitan lil Ġesu jarfu huwa stess tqar quddiem Ġesu inti l-qaddis ta' Alla. Min hu Ġesu għalik? Min hu Ġesu għalija? Jien lillum ili nisrani 35 sena u inti tista' tpoġġi l-età tiegħek u tajtini li nisrani 60 sena, 50 sena, 40 sena. Imma jien lil Ġesu nafu. Għamilt esperjenza ta' Ġesu fil-ħajja tiegħi. Napprezzak Ġesu. Verament inħobbok, verament impoġġik fl-ewwel post ta' ħajti, jew indaħħal persuni u affarijiet oħrajn li anke jistgħu jieħdulek postok. U dan li rid jagħmel San Girgor li tiegħu illum qed niċċelebraw festa. Rid jagħmel il-liturġija iktar ħajja għan-nies permezz tal-kant, permezz tal-mużika biex aħna bil-ħajja tagħna, bil-persuna tagħna narfu nfaħru lil Alla. Lil San Girgor ngħidulu San Girgor il-kbir. Ma x'għamlu kbir? Għax għamel riforma fil-liturġija? Għax għamel riforma fil-mużika? X'għamilha kbir lil din il-persuna li f'ħajti jiena wkoll nista' nkun kbir? Kif nista' nkun kbir jien f'ħajti? B'affarijiet sempliċi tal-ħajja ta' kuljum. M'għandniex bżonn nagħmlu riformi aħna f'ħajjitna. Imma tista' tagħmel affarijiet żgħar li meta tiltaqa' ma' ħadd ieħor tista' tħallilu impatt. Ħantikom eżempju wieħed. Jien jista' jagħmilni xi ħaġa kbira permezz ta' tbissima. Li meta nħarsu lejn xulxin, minflok inħarsu lil xulxin b'wiċċ laskri, jisna dejjem imdejqin, jisna dejjem xi knisja tal-funerali jekk bħalma jħobb jgħid il-Papa Franġisku. Inkunu knisja ta' ferħ, ta' tbissima. Li nħarsu lejn xulxin. Min jaf il-persuna li qiegħda bil-qiegħda ħdejk fuq il-bank illum min xi xaddejja bħalissa f'ħajjitha. Int biss tafu dan. Ħadd ieħor ħadd ma jafu. U forsi issa minn hawn ftit oħra meta l-qassis jgħidilkom għatu l-paċi lil xulxin. Minflok inkunu qabda mos nagħtu bir-rasek sejrin hekk. Poġġi tbissima fuq wiċċek. Ħares fajnejn il-persuna ta' ma' ġembek u għajdilha il-paċi miegħek. U dik in-naqra tbissima li inti tkun poġġejt fuq wiċċek taf tfejja il-ħajja tal-persuna ta' ħdejk. B'hekk inkunu nies ferħana, b'hekk inkunu nies li f'ħajjitna nistgħu nġibu bidla fil-ħajja wkoll ta' ħaddieħor. M'għandniex bżonn nagħmlu affarijiet kbar, affarijiet żgħar, sempliċi, imma li jafu jbidlu il-ħajja tiegħek u l-ħajja tal-oħrajn. Ejjew issa nresqu quddiem il-mulej it-talbiet tagħna f'din il-għodwa. Bl-interċessjoni ta' San Girgor nitolbu għal Papa Franġisku. Bħalissa l-Papa Franġisku beda vjaġġ fil-kontinent tal-Asja, vjaġġ li ħajdum 12 ġurnata
wieħed mill-itwal vjaġġi fejn ħajkun qed iżur diversi postijiet bħall-Indonezja, is-Singapur u postijiet oħrajn. Iva dil-persuna li għandha 87 sena, bil-qiegħda fuq siġġu tar-roti, bil-bastun fidejh, bil-kemm jista' jimxi tajjeb għax jotor, ma jaqtax qalbu. Rid jagħmel dan il-vjaġġ biex imur qalb dawn in-nies biex iwassilhom il-kelma ta' Ġesu, il-ħnina u l-imħabba tiegħu. Nitolbu. Għal tant nies li huma maħkuma minn xi vizzji f'ħajjithom. Vizzju tad-da, il-vizzju tad-droga, vizzju tal-alkohol. Dawk li huma mbedin mill-Knisja, dawk li huma mbedin mis-sagramenti, dawk li ma jridux jafu bl-isem ta' Ġesu. Ġesu, missi l-qlub ta' dawn in-nies. Iġbidhom lejn qalbek biex ikomplu jarfuk u jħobbuk. Nitolbu. Nitolbu għal-morda tagħna, intom li qed issegwu din ix-xandira tal-Qudiesa u forsi intom morda fi djar tagħkom jew nies li tbatu s-solitudni tinsabu waħedkom. Nitolbu l-Ġesu biex ikompli jagħtikom is-saħħa li tant għandkom bżonn. Iqaf ukoll Ġesu ma' tobba mal-infermiera li iduru mal-morda tagħna. Nitolbu. Nitolbu għalina l-kol hawn preżenti f'dan is-santwarju nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Ġesu inti taf x'neħtieġu, inti taf il-bżonnijiet u l-ħtiġijiet ta' kull wieħed u waħda minna. Kun magħna Ġesu, ħarisna, ipproteġina, kun viċin tagħna u ħallina nigranfaw miegħek biex f'ħajjitna kollha nibqgħu dejjem viċin tiegħek. Nitolbu. U fl-aħħar nett nitolbu għal vokazzjonijiet. Għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi mill-parroċċi tagħna fil-Gżira Awċija, fil-parroċċa tagħna ta' San Nikola fis-Siġġiewi. Kompli żejjem mulej il-knejjes tiegħek b'aktar qlub ġenerużi li jiddedikaw ħajjithom għas-servizz tal-altar. Nitolbu. Aħna nħarsu lejn Omna Marija. Nitolbuha u nsellmula l-koll flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Aħna winġeddu t-tifkira tal-Papa San Girgor il-Kbir, se nofrulek mulej il-vitma qaddisa li bis-sagrifiċċju tagħha ħfirt id-dnub tad-dinja. Għamel li di l-offerta tkun ta' ġid għalina bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq, njiżżu ħajli l-mulej Alla tagħna.
Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Girgori l-Kbir, int tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa bil-erf fit-talim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-għoli tas-smewit, imbierek min ġej f'isem il-mulej, ożanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara rikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patil ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li neħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqof Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar f'Susan Gatt u f'Katrin Sammut u f'ħutna li raqdu fir-raqda tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatirinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, San Giuseppe l-Apostli, mal-Papa San Girgori l-Kbir, ma' San Nikola u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk f'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kun inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
mulej Ġesu Kristu nteti l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. Tħares xnejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u għaqda li int trid fiha, int li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sina Ġesu Kristu jkunu jiswewrinna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li ġejna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Cristo,
Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu il-ħobs ħaj tagħna. Hekk ukoll tallimna bi Kristu li mallem tagħna. Ħalli fit-tifkira tal-Papa San Girgori l-Kbir nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Il-ġurnata tajba lilkom il-kol. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nselmu flimkien lill-Om tagħna Marija. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slim għalik. Lilek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija.